F'aktar spezzjonijiet li wettqu l-Pulizija madwar il-pajjiż instabu 32 persuna oħra li kienu qed jgħixu f'Malta b'mod irregolari. Dawn l-ispezzjonijiet saru fil-Marsa, fil-Ħamrun, fil-Mosta, f'Ażabbar, f'Utilajn, fl-Imsida, f'Ħalqormi u f'San Pawl il-Baħar, fejn il-Pulizija kienet assistita mis-servizzi ta' detenzjoni u għamlet spezzjonijiet f'residenzi, vetturi ta' trasport pubbliku u f'żoni fejn isir tlajjar għal skop ta' xogħol. Fis-stqarrija ġie spjegat li kull fejn instab li persuni kienu Malta mingħajr permess validu inġabru u beda l-proċess biex jinbagħtu lura lejn il-pajjiż tal-oriġini tagħhom jew dak li legalment għandhom permess jgħixu fih. Dawn l-ispezzjonijiet jikkumplementaw diversi oħrajn li saru fl-aħħar jiem, inkluż dawk fit-toroq marbuta ma' traffiku, bilan li tibqa' titħaddem strateġija ta' prevenzjoni. Din il-ħidma tinvolvi l-impenn qawwi ta' diversi taqsimiet tal-Pulizija. Dawn l-ispezzjonijiet se jkomplu fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin.